għas-solitudni u kif. Prosit. Mela, ara, liema sport normalment inti tipprattikaħ waħdek u waħdek biss. Jekk huwa sport, tajjeb mhux qed ngħidu sempliċiment immur il-gym u forsi nilbes il-headphones u ma nkellem il-ħadd. Normalment sport, tal-inqas għandek il-coach miegħek, jekk inti individual sport, però l-maġġoranza huwa team sport. Hekk jew bekk via u va, inti jekk għandek il-coach diġà m'intix waħdek, mela dika number one. Issa, il-ħajja x'inhi? Il-ħajja hemm barra mhux ħadd ippremjak jekk inti pereżempju għal mod tal-kelma ma rnexxejx fuq xi ħaġa, jekk mort tal-interview, ħanġib eżempju hekk, u għandhom bżonn persuna waħda u applikaw 5, persuna waħda ħadd intażel, l-isport ħajderrina illi għandek il-winner u l-loser. Illi vera forsi bil-bad luck tista' titlef xi partita, però normalment jekk inti taħdem u tirsisti, dawk ir-riżultati inti ħatibdilhom. Jew winner or non-winner, ħalli ma ngħidux. Jew non-winner, issa jiena hawnhekk fejn nidħol naqra f'ċertu nidħol naqra battibek ma' xi nies. Ma naqbilx personalment pereżempju min jagħti xi medalja għax ġejt fit-30 post, il-participation trophy, fajn. Jekk dat tifel qatt ma ċaqlaq, tgħidlu prosit well done għamilt sew, imma il-ħajja reali mhijiex illi kull min ħasem jieħu trofi, il-ħajja reali jekk mort tal-interview intażel persuna waħda. Mela anke hawnhekk ejja ma nibdewx nieħdu l-sports bin-nelħ illi jerbaħ kulħadd, għax fil-verità fil-ħajja reali ma jerbaħx kulħadd. Però lura l-affarijiet li huma aktar forsi pożittivi ħanpoġġuhom hekk. Illi meta inti qed tidra taqsam ir-responsabilità tiegħek minn hekk qegħdin f'tim, jiena ma jistax ikun illi pereżempju qed nagħmel il-futbol naqbad il-ballun, naqbes il-kulħadd u nipprova niskurja u nippretendi l-tim tiegħi ħajjerbaħ. Għax it-tim ma jiddependix minni biss, it-tim jiddependi mill-goalkeeper, illi jilqal-blalen, mid-defender, illi ma jħallix l-oħrajn jiskurjaw, etc. U fil-ħajja reali dik li, illi aħna qegħdin persuna A tipprovdi li il-ħobs u l-ġin, persuna B nixtri minn għandha l-ħut. Niddependi minn kulħadd biex jinnexxi, niddependi naqra mill-kunjati li forsi kultant iżommu l-itfal. Allura anke f'dak l-aspett ħatejna. Ħajjejna wkoll naċċettaw illi mhux dejjem l-affarijiet jiġu żewġ u rridu naċċettaw illi tlifna. Mela pereżempju illi jiena l-mod tal-kelma irsistejt biex għal-mod tal-kelma ngħaddi mill-eżami għamilt ħilti, però minħabba raġuni jew oħra m'għaddejx mill-eżami. L-isport l-istess. Kultant tista' tkun qed tilgħab futbol ħin kollu tattakka u l-ballun jaħbad mal-lasta u offside u hekk, u mbagħad ta' kontrik itellgħu attakk wieħed jiskurjaw u jarbħulek. L-isport qed jippreparak għal dan kollu, qed jippreparak ukoll illi inti tittur ir-rispett li ħadd ieħor bħal fosthom il-coach. Mela inti meta l-qudiem ħajkollok il-boss, tittur ir-rispett, trid timxi anke mal qed jgħidlek hu għax huwa l-leader. Issa jekk daw it-tfal inrabbuhom f'dan l-ambjent minn mindu jkunu tfal, mhux iktar ħajsibu l-ħajja faċli għax jekk jibdew jagħmlu l-affarijiet li huma aktar diffiċli minn meta huma żgħar, aktar ħajħossuhom faċli il-qudiem. Bil-Ingliż hemm saying li jgħidlek do the hard things to have an easy life. U dik hija realtà. Mela 5061310 għandi SMS ieħor proset tal-programm għal min ibati bit-tinnitus x'terapija hemm huwa stress kbir għal min ibati bih. Tista' tirrispondi b'xi mod? I don't have an answer for that. No, tinnitus it's frustrating. Żgurli hu frustranti. Minix ċert. Minix ċert jekk jeżisti xi ħaġa li huwa call audio, Minix ċert. Alright, għanneħu it-tinnitus. Komplit għalet stress kbir ħafna. Għanna telefonata. U min wara, forsi nistgħu niddiskutu għal min għandu stress kbir ħafna. X'jista' jagħmel? Okay? Għat-tinnitus m'għandekx risposta tajb. Ovvjament inti bħala life coach u mbagħad fejn jidħol stress management u mbagħad tidħol hemm. Hello, nsellimlek. Would you be kind enough, please, to tell you that xejn fejn nista' nakkwesta din il-mużika li qed issemmu? Min fuq l-internet, sinjur. Ma x'tagħmel, please? Tittajpja per eżempju 5 to 8 Hz kif għalinna Ken jew Inkella kosa. Anki sempliċement healing music. Skuża? Il-kelma li qalet issa x'inhija sa xi qed taġlu meta titkellmu taġlu. All right, mela 5 to 8, jiġifieri 528 HZ. Biss. Jew anki jekk tittajpja healing music, probably titla wkoll. Okay? Many thanks for process the program. Thank you. Ovvjament 5 to 8 Hz hija frekwenza. Frekwenza, Bħal 101. Li forsi ħafna nies ma jafux li aħna kull bniedem għandu l-frekwenza tiegħu. Kull bniedem għandu l-frekwenza tiegħu u l-affarijiet li qed jiġru fil-ħajja tagħna
ċirkostanzi, n-nies li nintaqgħu magħhom, in-nies li nagħmlu magħhom, ġeneralment ikunu viċin ħafna il-frekwenza li aħna qegħdin. Mela jekk inti jew l-affarijiet li jiġru fil-ħajja tagħna li huwa simili ta' dik il-frekwenza. Mela jien nħobb nuża l-eżempju illi għandek nies li jiffrekwentaw qegħdin fil-frekwenza ta' Ingergru FM. Mela Ingergru FM jeħelsu minn biċċa xogħol u f'daqqa waħda jidħol biċċa xogħol oħra biex ikollhom xi ħaġa oħra fuq xi igergru. Għaliex? Għax we also get addicted għall emozzjonijiet tagħna. Mela jekk jiena imdorri li jrid ikolli xi ħaġa fuq xi ingerger, il-minuta li m'għandix isni m'għandix dik id-droga biex ningerger. Allura rrid infittex xi ħaġa. U dak huwa l-qawwa ta' grupp. Ġifieri fost naħseb l-aħjar affarijiet li nagħmlu f'dal pajjiż illi nisħu ħafna illi inti tażel li sħabek sew. Għax meta inti birds of a feather flock together, mela meta inti ħatkun qed tagħmilha ma' ċertu grupp ta' nies, inti ħatiret, inti ħatibda blanka forsi taf, tirrepeti u tajt affarijiet illi jagħmlu anka huma. Mela jekk pereżempju nġibu l-eżempju tagħna, jekk jiena qed infittex nitlef ix-xaħam, irid naqgħad fi gruppi li bħali jridu jixtiequ jitilfu x-xaħam. Mhux pereżempju ħanitħallat ma' min għal-mod tal-kelma qed jisfen il-bale, tgħidli bil-bale mhux xorta titlef ix-xaħam imma x'qed nipprova ngħid illi l-goals tal-ballerini mhumiex il-goals ta' min bħalna forsi għandu xogħol matul il-ġurnata u mbagħad qed jieħu sempliċement jagħmel ftit eżerċizzju biex jidher aħjar u biex jitlef ċertu xaħam biex naqqas l-istress. U l-qed tajjeb kien huwa dan ukoll illi meta inti anka jien naf trid tirnexxi fil-business, kemm huwa tajjeb anka li tfittex klikek ta' nies illi bħalek qegħdin jirnexxu fil-business jew li jixtiequ jirnexxu fil-business għax għandhom dik l-ambizzjoni. L-isport dak jallimna wkoll, mela kien tibgħat li tifel il-futbol, dak jiltaqa' ma' tfal oħra illi normalment nittama li ħadd minnhom ma jkun imbuttat u qiegħed hemm bil-fors. Minn dawk it-tfal jixtiequ jilagħbu l-futbol, jixtiequ jkunu f'team sports allura u ħajret anka dawk l-affarijiet pożittivi minn għandhom ukoll. Mela, il-tension, l-istress, kif coping skills. Mela, again, importanti, l-istress, ħafna drabi, l-istress huwa sempliċement dak li qed nażbu il-ritratti, il-movies li qed nikkrejaw waqt dak l-event. Mela, biex intik eżempju, għandek min, mela insemmu l-istress, mela għandek min li ħajsifer u ikun istressjat kompletament għax ħajsifru. Għandek ħatiħor ħajsifer u għed jgħidu l-pieċir ħaniħu, looking forward, u xnaf jena. It-tnej ħajsifru, xini differenza? Mela, u għed minnom, għed ħares lej l-affarijiet kolla li huma stress, mela, ħares lej packing pala jirriti pakja, mela l-lustri stressat. Ħares lej il-riti prepara dokumenti, ħajkolli bizzejt flus, mela kollox huwa diffiċli, kollox huwa għed impinġija illi huwa diffiċli. Allura, nkun stressjat. Jekk impinġija b'mod u manjera li mhix ħaġa kbira, l-esti passaport, nippjana biex nippakja fil-ħin, mhux kollox l-aħħar minuta. Mela jien nista' nieħu pjaċir u s-safra tista' tkun ta' pjaċir. Ħanżid biċċa ma' din. Ħafna minn min ikun qed jistudja laqbadna magħhom illum. Jara biex jagħmlu l-exercise għax jgħidu irrid nara il-ktieb, ninsa fejn kont, imur nilbes is-sliper, insuq, nipparkja, nidħol il-ġim u nippanċja waqt illi min jagħmel exercise jgħid jiena jaqsma f'żewġ partijiet. Ħaniqaf nistudja u ħammur nagħmel l-exercise. Iktar ma inti qsamta f'biċċiet kbar flok żgħar mela qed part A u part B flok part A, B, C, D, E, F, G, H u ma tispiċċa qatt, inti tajt jiena laqt il-kodba u mort nagħmel l-exercise. Kif qed jgħid kien, jekk jiena ħanejt biex insifer, irid inċempel l-agency, irid nara li għandhom il-flights. Dik kruċjali. Kompletament ma' min isifer għandu għażla jew isifer jew ma ssifirx. Hemm affarijiet li huma akbar minn hekk u l-istress mhux li ssifer jew ma ssifirx biss l-issifer. L-istress apparti hawn ħafna affarijiet hawn relazzjonijiet inkisrin li jġibu l-istress, hawn carers li għandhom ħafna xogħol fuqhom li jġib stress hawn jiġifieri nixtieq nifoka wkoll għal dawk. Naf li ħan simplifikadi l-bicċa xogħol, imma nista' ngarentilek illi u wieħed mill-iżjed affarijiet li jaffettwa wkoll huwa x'edin jgħidu dawn in-nies lilhom infushom.
Mela, jek ħanħedu l-eżempju ta' relazzjoni, alright? Hemm ċertu stadji ta' relazzjonijiet u ħafna drabi naslu f'punt f'relazzjonijiet fej aħna sempliċement qed naraw dak kollu li huwa ħażin f'dak il-bniedem jew f'dik il-bniedma. Nibdew naraw kollox li huwa ħażin. U iktar ma nħarsu lej dak li huwa ħażin, iktar ħankomplu naraw iżjed affarijiet ħżiena. Mela ħafna drabi meta issa ħaniftehmu, ħafna iżjed affarijiet li jitlu fiha u ġili pereżempju kopi jaslu f'punt li dawn mhux qed jisservaw il-xulxin iżjed u waslu. Imma wkoll ħafna drabi nsaqsihom, inti x'ġelek issir tħobb din il-bniedem, dan il-bniedem jew din il-bniedma. Tiftakar għal xiex? Kienet kultant hija sempliċement niftakar f'għajnejha sbieħ. Dak minn l-affarijiet li attirani dak iż-żmien. U jibdew jħarsu lejn l-affarijiet li kienu sbieħ li kienu sbieħ li jaraw kemm jieħdu ħsiebhom, jew kemm jagħmlu affarijiet sempliċi kultant li għandna tant nintilfu fil-ħajja tagħna u fil-everyday komplikazzjonijiet u għandna responsibilitajiet u bla dubju. Imma, again, biex nissimplifikah, dak li qed inħarsu lej, ir-ritratti li qed inħarsu li qed intellaw, il-movies li qed intellaw u x'qed ngħidu lilna nfusna. Mela ħafna drabi bniedem ħajmur jagħmel eżerċizzju imma jgħid lilu nnifsu imma jien mhux tajjeb biżejjed. Imma jiena kif ħanasal? Imma jiena mhux mela dawk il-kliem li jgħidu lilhom infushom meta qed naħdem ma' xi ħadd insibu mezz kif dawk inbidluhom dawk il-kliem, jistgħu nbidlu t-ton tagħhom. U ħafna drabi nistgħu nbidlu dak il-kliem kompletament. Mela xi ħadd jgħid imma jiena dejjem mort il-ġim u qatt ma rnexxieli pereżempju, jew dejjem għamilt dieti u qatt ma rnexxieli. Alright, tajjeb. Mela flok tħares lej dak li huwa ħanajdlu hekk failure li huwa ħafna drabi laqas huwa failure huwa sempliċement nħarsu lej u naraw x'feedback nista' nieħu. Jiena x'għamilt l-aħħar darba. Ħanħares lej kemm biex wasalt fil-ħajja tiegħi u kemm għamilt affarijiet fil-ħajja tiegħi biex wasalt fejn qiegħed issa. Forsi ma għadni ma għamilx il-progress kollu li xtaqt nagħmel, imma għamilt progress. Kelli suċċessi fil-ħajja tiegħi, kien hemm momenti fejn jiena kelli dik il-konfidenza, kien hemm momenti fil-ħajja tiegħi kelli r-riżorsi tiegħi biex nagħmel ċertu affarijiet fil-ħajja tiegħi għax nista' ngarantilek li kull bniedem u bniedma kellhom is-suċċessi tagħhom fil-ħajja tagħhom, kemm il-darba impoġġu bil-qiegħda u ngħidu imma ħanħares lej suċċessi tal-ħajja tiegħi. U napprezzaw lil nfusna ngħidu jiena għandi familja ta' 3 tfal, tellajt 3 tfal, għandi hekk. Dawn kollha huma suċċessi tal-bniedem u meta bniedem jibda jaħseb fis-suċċessi tiegħu, issa f'daqqa waħda qed inħossni tajjeb. Id-domanda tiegħi li bniedem għamel daqshekk suċċessi f'ħajtu. Għaliex il-ħsieb dejjem imur fin-negattiv u jaħseb li mhux tajjeb biżżejjed jew m'għandux fiduċja fih innifsu? Ma ngħidx li dejjem imorru hekk, jista' jkun ċertu każijiet li jmorru hekk u jista' jkun ċertu parti tal-ħajja tagħhom, pereżempju jien għandi nies jiġu jgħidu li pereżempju jiena kollox sejjer ħażin fil-ħajja tiegħi, pereżempju, u jiena sempliċement ngħidilhom kollox. U jgħidu li, le, mhux kollox, imma palissa l-boss tiegħi, mela dif daqqa waħda il-problema li kienet kollox, issa il-boss. U hemm oħra, tmur ħafna mal qed jgħid kien, illi bl-Ingliż jgħidu action beats worry. Mela ħafna nies jinkwitaw fuq oġġett u ma jagħmlu xejn fuqu. Da kif jista' jkun inti illi jekk hemm problema ħansejħulek x'issolvi ma tagħmel xejn fuqha. Mela jekk pereżempju qed ninkwieta illi qiegħda size 22. X'inti tagħmel fuqha? U jien naf bħalissa m'iniex motivata u saret size 24. Apatija. Allura normalment anka dik il-biża meta moħħna jibda jinduna li qed nagħmlu xi ħaġa fuqha, dik l-istess monstru inti bdejt ittekiljaħ. Illi flok m'għandu possess fuqek għax inti issa kważi qed tikkontrolla inti qed tilab inti. Dak l-azzjoni ħajnaqqas ħafna minn dik l-ansjetà. Fil-fatt ħafna nies jgħidulek għadni nibda, għadni mbaċċa għadni l-bot ħafna. Kemm qed inħossni aħjar wara jumejn għadhom għaddew. Imma xi kien ilek forsi takkumula 5 snin 6 ma tagħmel xejn fuqha, dik tant imlitek biża
li għal-grazzi tal-la, sempliċement jumej. Mek l-istat mentali nbidel, l-istat fiziku ma nbidilx Aħdu le. għadu, pero Imma l-istat mentali. Brava. Imma huwa mbagħad l-istat fiżiku li qed jgħin kif qal tajjeb kien biex il-moħħ iħossu aħjar ukoll. Ġifier inti qed tiċċaqlaq tira dik il-kimika għal moħħok essax l-istess xaħam għadek għax għadek tibda. Però l-istat tal-moħħ huwa l-feel good factor. U il-parti mentali u fej jibda kollox. Jibda kollox. Għax biex inti l-azzjoni, parti mill-azzjoni, issa din ħafna nies ma jifmu, għax jaħarsu li l-azzjoni li mort sal-ġim. L-azzjoni bdiet fil-moħħ bid-deċiżjoni li u forsi ħarist lej ritratt, jew ħarist meta ngħid ritratt f'moħħna, jew li qatt ara jiena kapaċi nasal semmek, nista' nimprovja, nibda nħares lej ritratta li nnifsi mod u manjera fej li għazet pozitiv li fejn nista' nasal, mhux fej qiegħed palissa, għax fej qiegħed palissa huwa fej qiegħed, huwa stat ta' fatt. Imma meta inti mentalment tibda tbiddel dik il-stampa f'moħħok, mbagħad jibdew l-azzjonijiet mod ieħor ukoll. Għandu telefonat oħra 21230-101, hello nsellimlek. Hello, għallu l-ofsinar it-tajjeb. Lilek ukoll. Dan li titkellem is-senjur huwa fatt vera li ġara lili 13 sena ilu kelli car accident. Bdejt niġġieled miegħi nnifsi u titħobb lilek innifsek dak il-ħin. Jiena suppost mejta milli 13 sena suppost. Alright? Kont ikun miġuha u ġieħ tal-ġen. Imma insomma. U bad badajtini biex immur il-pool, il-professur. U l-ewwel mort ħafna entużjazmu kemm nafnom, u dak il-ħin li mort twelwil. Waqgħet il-biża. U kien hemm l-instructor, għal inti l-bieraħ ġejt qed tajli kemm taftom illum qed tibda. Insomma, u bdejt immur nnum. Għalli qed tara imma dak il-ħin il-biża tibda taħkmek. Li hija normali. U bat wara bdejt nagħmel il-physiotherapy. Bdejt nagħmel il-therapy hemmhekk, il-gym. U plus hekk kont immur therapy bil-forsi, għax jiena tal-grizmejja ħadli. Imma u bad tkun produttiva fil-ħajja, illi tittajt imma jiena li tibqa' niġġieled biex irid immur il-post tax-xogħol. U meta inti tibqa' tiġġieled u tibqa' tgħid imma jiena li tibqa' inġib il-ħajja tiegħi il-saħħa tiegħi li tinġibha tajba, inti u mbagħad tibda tagħmel il-ħila tiegħek hu. Għalhekk inti tibqa' ġosta. La tittamel ġim, la titmur punt, la tittamel il-therapy li qegħdin jgħidulek x'tagħmel. Jida inti taċċetta dik il-ħajja. Għax fid-dinja jekk ma naċċettawx il-ħajja hija kollha negattiva. Imma minn negattività tittoħroġ il-pożittiv fil-ħajja. Għax qed ma tkunx pożittiva b'għad dak il-ħin. Int ħadqa isfel u mhux taħt l-art sejra dajtina minn kapaċi assolutament issa xejn. Grazzi Sinjura, grazzi tal-li samt l-esperjenza tiegħek magħna. Il-biża semmejt is-Sinjura kemm iżomna lura milli nagħmlu ċertu affarijiet. Allura l-eżerċizzju hemmhekk kif jista' jgħin ukoll? Overall is-Sinjor der ċara li l-mentalità tagħha hija pjuttost tajba. Laħanti hija parir żgħir, ħimrob tissemmi titkompli tiġġieled, titkompli titħabat. Kieku aħna anka sempliċement nużaw il-kelma irrid inkompli mixja l qudiem tgħidli mhux l-istess ħaġa, ta bħal minn hawn min jgħid pereżempju irrid inneħħi 5 kilos. Jien ngħidilhom nifmek x'qed tajta għax hekk nitkellmu aħna l-Maltin. Però kieku kelli ngħidlek irrid nidher 5 kilos aħjar milli jien illum. Ma tinstemax isbaħ u moħħna qisu tfal żgħar. It-tfal iħobbu jaraw daw il-kartoons tal-fantaxxjenza u jitlu fiha. Moħħna għadu letteralment bħal żmien it-tfal. Il-iktar ma jkun eċitat u fi stat tajjeb, aktar għandu ċans li jasal. Jiġifieri xi ħadd bħal Ken anke jitkellem hawnhekk mhux biex joqgħod jimla n-nies bil-motivazzjoni u bija ma jagħmlu xejn, imma għax Ken jifhem illi meta l-istat tal-moħħ ikun tajjeb, inti tista' takkwista. Immaġina pereżempju xi ħadd ngħidulu tidħol fl-istudju hawnhekk hawn fantasma. Bla ma jrid dan. Ġesu bambin. Kull della ħajja jħasbu fantasma. Xini battajt l-oħra qed niċċajta dan kemm tela s-sena l-oħra, alla jbejdaw il-fantasmi sparixxew. Bħal meta xi ħadd ngħidulu. Ħallu bil-Malti fellus f'moħħu. Eżatt, issa jgħidlek il-fellus ikun fellus pożittiv. Ekku, jekk ikun fellus pożittiv ara kemm jista' jagħmel ġid.
Pero il-biża u l-sports. Ekku, il-biża hawnhekk fejn hija l-qasam ta' Ken l-aktar, però ħanajt anke xi esperjenza tiegħi. Il-biża normalment hija każ li aħna mpenġu dak li jgħidulhom worst case scenarios. X'ħajjiġri l-ar. Mela semmejna il-biża mis-safar hemm xi jibża pereżempju li jiġilu dal-accident b'ajruplan. Tajjeb ngħidu li jmutu ħafna iktar nies li jpejpu milli jmutu nies bil-korona jew bl-ajruplan. Però il-riċerkaturi li l-sport ineħħi l-biża. Ma dubju. Ġifieri inaqqas il-biża jekk inti bniedem li ġeneralment tibża u anke jkollok konfużjoni u tinkwita ħafna, riċerkaturi li eżerċizzju regolari tnaqqashom. Hawnhekk nixtieq niskuża ruħi ma kull qed jisma'nu min qed jarana, jekk għad ma wassalx biżejjed il-punt li l-exercise kważi huwa terapija għal ħafna issues illi jkunu ta' kuljum. Hemm tobba li jgħidulek kieku l-benefiċċji tal-exercise nistgħu niġburuhom ġo pillola għax din il-pillola laħat tik side effects. La inti ma li taqtaħħa ħajkollok xi rebound effect b'daqqa taqbad tirtot jew hekk, kieku dik il-pillola tiswa l-miljuni għax tagħmel tant ġid tal-eżerċizzju mingħajr side effects illi jgħidulek ġennata minn ma jagħmilx l-eżerċizzju. SMS interessanti Dulcima bħas-soltu naqbel miegħek li tant ikollhom xi studjaw li ma jlaħqux qed tgħid fuq livell universitarju minn esperjenza tat-tifel, però jieħu short breaks waqt l-istudju grazzi hemmhekk ta' dak l-SMS. Taf xi xtaqt instaqsik jekk forsi tista' tirrispondini, kemm hemm bżonn ta' eżerċizzju biex nieħdu ħsieb l-istat mentali tagħna issa. Prosit. Mhux fiżikament biss. Prosit. Mela jiena tal-appell dejjem li nsibu minn tal-inqas 3 nofsijat fil-ġimgħa illi fih l-exercise ma jkunx passiv, ikun strenuous, ġifieri iktar ma jkun, mhux iktar ma jkun ibes, imma ikun challenging li inti tgħid stinkajt illum. 3 nofsijat fil-ġimgħa diġà jagħmel pass kbir. Però ħanappella kif qalet tajb ħafna sinjura, dawk il-famużi short breaks, illi inti qont minn bil-qiegħda, iċċaqlaq ftit, dak xorta jitqies bħala eżerċizzju, inti qed tiċċaqlaq, dak ħajjin ħafna kemm qed l-università primarja, sekondarja minnu kbir, il-kulħadd ħajjin. Fil-fatt anke kumpaniji kbar bħal Google, llum semmejna l-YouTube ħansemmu anke l-Google, l-impjegati tagħhom jaħdmu bil-wieqfa. Dik x'talmek, illi għal xi raġuni dawda mhux boloħ da kumpanija enormi fid-dinja, illi qed isibu li inti iktar minti dritt, allura għandek literalment minn rasek sa saqajk dritti, iktar qiegħda alert, inqas għandek uċieħ lemmulaw tgħidli forsi ngħejja bil-wieqfa, jew tnisħel dak li jkun jgħidlina hairdresser, ma tix tiġi taħdem minn flok, jew tkun taf ġifieri bil-wieqfa, mhux qed ngħidu li ħin kollu bil-wieqfa. Però l-maġġoranza tal-ġurnata, għax huma qegħdin bil-wieqfa, sempliċiment ġifieri bil-wieqfa, huma qed jiffunzjonaw aħjar mentalment, qed ikunu aktar produttivi u anke mbagħad meta jiġu biex jistrieħu aħjar, għax mhux il-ħin kollu bil-qiegħda kienu qegħdin jagħmlu xi tip ta' moviment. Dik importanti ħafna. Mela, ma nafx jekk tixtieq tikkonkludi kemm. Jiena ġiex affarijiet nixtieq nsemmi, semmejt il-fear qabel li nibżaw, ħafna drabi sempliċement nibżaw għax ħanamlu xi ħaġa differenti. Ħanamlu xi ħaġa li mhux tas-soltu. Again, għax jekk jiena sissa kont ipprogrammat li sawnek nasal, ħafna nies jibżaw li jagħmlu xi ħaġa differenti għax ma jafux ir-riżultat li ħajġibu. Il-minuta li tagħmilha u ġib dak ir-riżultat li tixtieq jista' jkun sempliċement xi ħaġa żgħira, tinduna li ma kienx hemm għalfejn tibża. U ħaġa oħra li xtaqt insemmi huwa il-kelma il-konsistenza. Jiena sib fil-ħajja tiegħi personali il-konsistenza u naħseb il-maġġoranza tas-semmija wkoll jinnotaw li r-riżultati li ġabu fil-ħajja tagħhom, meta ġabu r-riżultati li xtaqu, dejjem kienu konsistenti f'dak li kien qegħdin jagħmlu. Ġifieri sew jekk huwa deċidejt li ħannibda nagħmel eżerċizzju, ma kienx bdejt nagħmel eżerċizzju illum u għadha ma rġajtx mort. Huwa konsistenti, Matthaeus semma 3 darbiet fil-ġimgħa pereżempju. Fil-ħajja kollha tagħna, ġifieri kemm fuq ix-xogħol, meta aħna nkunu konsistenti nġibu r-riżultati li rridu. Meta nkunu konsistenti fis-saħħa tagħna, fl-ikel tagħna nġibu r-riżultati li rridu. Meta nsemmu l-istudenti, meta nkunu konsistenti fl-istudju tagħna u mhux kollox fl-aħħar minuta ma nkunu konsistenti is-sena kollha, nagħmlu l-ħajja ħafna iżjed faċli u nġibu riżultati aħjar. Wieħed mill-affarijiet li l-iżjed li nħobb nisħaq fuq l-affarijiet huwa il-ħajja m'għandix għalfejn tkun diffiċli. Kultant nikkomplikawha ħafna iżjed milli għandna għalfejn nikkomplikawha. Ma jitfissirx li mhux se jkollok
l-intoppi u l-challenges tiegħek matul il-ħajja tiegħek bla dubju ħajkollok. Imma meta niffokaw illi l-ħajja jista' jkun tista' tkun sabiħa li l-ħajja nibda nħares li sabiħ mela jiena il-ħajja m'għandix għalfejn tkun daqshekk diffiċli. Grazzi ħafna Ken, aktar grazzi ħafna Matthaeus Grasso. Grazzi ħafna lilkom is-semija jiena nkun magħkom għada jkollna lil ġewżar. Grazzi tal-attenzjoni semmikom.